il-ħrafa tax-xhur. Darba waħda kien hemm mara xieħa u fqira li kienet tgħix waħedha. Lejla waħda kien dawl ta' qamar mill-isbaħ. U x-xwejħa ma xtaqitx tibqa' msakkra ġewwa f'lejla sabiħa bħal dik. Il-lejla mmur passiġġata dawl ta' qamar. Niġbed lejn il-foresta għax hemmhekk min jaf x'paċi jkun hemm. U hekk għamlet, u tant ħadet gost timxi li xejn ma ntebħet li kienet bedet sewwa mid-dar u li ma kienx taf kif se taqbad issib it-triq lura. X'waħda din? Issa fejn se nistken matul il-lejl? Stenna ftit. Donni qed nilmaħ bħal dawl fil-bogħod. Iva, dik donna tieqa xi dwejra qalb is-siġar. Hekk nagħmel. Immur inħabtilhom u nara jagħtunix kemm l-lejl. Imbagħad la jisbaħ, malajr jirnexxiel insib it-triq lura. Ix-xwejħa imxiet lejn dak id-dawl u wara ftit minuti sabet ruħha quddiem dwejra imrekkna qalb is-siġar. Ħabtet il-bieb u ġie jiftħilha żagħżugħ fuq tiegħu. Malli x-xwejħa qaltlu b'dak li kien ġrala, iż-żagħżugħ minnu fih stedinha biex tgħaddi ġewwa. Bil-qalb kollha nan. Poġġi hawn bil-qiegħda. Hawn nara, dawn huma ħuti. Kif qed tara, kollha subin, 12 b'kollox. Alla jbirek. Il-lejla tajba uliedi. U niżikkom ħajr tal-qalb tajba tagħkom. Hawn nan, ixrob din l-iskutella kafe sħun. U hawn żewġ kisriet ħobs. Allura nan, x'tgħidilna dwar Jannar? Jannar mimli barka u slim ibni. Iġibilna x-xita u jkabrinna l-ħxejjex. U xemx ta' Jannar mawx isbaħ minna. Ix-xjuħ ta' dari kienu jgħidu. Meta x-xemx issaħħan f'Jannar, fis-sajf ikollok biex timla d-dar. U dwar frar, x'tgħidilna nan? Frar fawwar jimla l-bjar. Hekk kienu jgħidu x-xjuħ tagħna. Fi frar kull xitla bl-inwar. L-ilma barka Alla u frar iġibilna minnu bil-bosta. U hekk wieħed wara l-ieħor kull żagħżugħ bed jistaqsija dwar ix-xhur tas-sena u x-xieħa sabet xi ħaġa sabiħa f'kull xahar. Qaltilhom illi Marzu kien jiftaħ il-bieb għar-rebbija. April qalet li huwa x-xahar tal-bnazzi meta l-jum jidher sewwa li bed jitwal. Lil Mejju seħħitlu x-xahar tal-wart u l-fjuri u Ġunju x-xahar tal-ġid meta l-bdiewa jaħżdu l-qamħ mill-leliq tagħhom. U Lulju huwa x-xahar tal-baħar u tal-ħut. Awissu xahar mill-isbaħ għax jimlina bil-frott. Imbagħad jasal Settembru, ix-xahar tal-għasir tal-għeneb tar-rumin. Ottubru u Novembru Halloween wisq għax huma x-xhur tal-ġabra tal-familja. U Diċembru? Kif tista' ma tħobbux il-Diċembru? Ix-xahar tal-miliet. Iż-żagħżugħ kollha ħadu gost jisimgħu dan il-kliem u f'daqqa waħda x-xieħ indunat li kien beda jisbaħ. Issa jiena niġi nwaslek satar fil-foresta, imma qabel titlaq nixtiequ natuk dan il-bastun. Meta tasal id-dar, żomm il-bastun f'idek u għejdlu għamel li għandek tagħmel. U meta tkun tridu jieqaf, għejdlu saqqaf. Ix-xwejħa ringrazzjathom u flimkien maż-żagħżugħ qabdet triqita lejn id-dar. Tistgħu taħsbu kif kienet fuq ix-xwieg biex tara dak il-bastun x'kien se jagħmel? Malli waslet ġodara qabdet il-bastun fida u qaltlu għamel li għandek tagħmel. F'daqqa waħda dak il-bastun beda jaqbeż u jola u jferrex fuqha xita ta' liri tad-deb. Ix-xieħa lanqas ridet temmen lil għajnejha. L-art tal-kamra tagħha intliet kollha liri tad-deb.
Meta ġiet f'sensija, ix-xieħa qaltlu Saqqa, u l-bastun waqaf. issa kif se naqbad noddom dawn il-flus kollha? Iva, naf kif nagħmel. Immur ant il-ġara tiegħi. Dik furnara u tkejlu bis-sieħ. Nitloba tislifu li ftit. Issa għandkom tkunu tafu li din il-furnara kienet mara kattiva. Għalkemm kienet taf li dik ix-xwieħa kienet mara fqira, qatt ma kienet ħenna liha. Għalhekk, meta x-xwieħa marret titloba biex tislif għas-sieħ, il-furnara bdiet taħseb ħażin. Dan x'jista' għandha xi tkejjel, mara fqira bħal dik. Imma daqtin kon naf, issa waħli la biċċaġina fil-qiegħ u bekk inkun naf għal xiex kienet qed tużaħ. U hekk għamlet. Tistgħu taħsbu l-furnara kif baqgħet skantata meta x-xieħa marret tagħtiha s-sieħ lura u mal-ġina tal-qiegħ sabet imwaħħla lira tad-deb. U tant bdiet tredden u tistaqsija minn ġabet dawk il-flus kollha u tant damet tiffitta li sa fl-aħħar ix-xwieħa qaltilha bil-biċċa kollha. Il-furnara mtliet bil-għera u waħħlitha f'moħħha li dak il-lejl stess tmur fil-foresta biex tfittex id-dar fejn kienu jgħixu dawk iż-żgħażagħ. Malli tal-qamar, il-furnara telqet timxi u wara satejn mixi sabet id-dar bid-dawl jixel fit-tieqa. Sabet kollox kif qaltilha x-xwieħa. Ġifet ħela żagħżugħ il-kbir, taqwa tiekol u wara l-ikel iż-żagħżugħ staqsija. Allura nan x'tgħidilna dwar Jannar? Jannar m'hawn xahar minnu. Ħlif kesħaw mal-temp ma jafx jagħtina. Po kemm ma naħmlux. U x'jidhirlek minn frar? Xi tridu jidhirli? Gwab daqs Jannar. Kesħa fina u x-xita ma taqta' xejn. Isakkarna ġewwa isna ġrieden. Ja marraq li hu. U hekk baqgħet sejra tgerger u tmaqdar kull xahar li jsemmula. Marzu, ma jommi, iġibilna kesħa aktar minn frar. U April xar miġnun, għax filli tkun ix-xemx u filli x-xita. X'inhu? Trid taf dwar Mejju? Mejju jistordini bl-irjieħ li jaqla. U hekk baqgħet sejra tredden. Qalet li f'Ġunju tibda sħana u l-qtieħ ta' nifs. Lulju Awwissu qalet li m'hawnx xahar minnhom għax jixwuha bix-xemx qalila tagħhom. Settembru kien ix-xahar misħut tar-riħ isfel. U Novembru u Diċembru jerġgħu jġibu l-kesħa u d-dlam. F'kull xahar sabet xi ħaġa ħażina u ma qdrithom kollha kemm huma. Qabel ma l-furnara telqet lura lejn dara, iż-żagħżugħ il-kbir qalilha. Żomm dan il-bastun. Meta tasal id-dar għejdlu għamel li għandek tagħmel. U meta tkun tridu jieqaf għejdlu saqqaf. Il-furnara telqet tiġri bla nifs lejn dara. Kella 700 sena sa ma tasal biex tara dawk il-liri tad-deb niżlin jitferxu fuqha. Imma malli l-bastun qaltlu għamel li għandek tagħmel. Dan beda jiġri warajja u ċaqaċ illa kemm jiflaħ fuq saqajja. Kemm bdiet tiġri u tajjat il-furnara u bil-qata li kella fuqha insiet x'suppost kella tgħidlu biex jieqaf. Ajma, żomm, iskot, ħallejni, iqaf! Tgħidx kemm damet tiġri mad-dar bil-bastun jiġri warajja sa ma ftakret il-kelmiet u qaltlu saqqaf. Bir-rabja li kella, il-furnara qabdet il-bastun, qasmitu fit-tnejn u rmietu l-barra mit-tieqa. Imma dak il-ħin sewwa minn quddiem id-dar tagħha nserta għaddej xwejja fqir li meta lemaħdek il-bastun maqsum waqaf ħares lejh u qal. Kemm hu sabiħ dal-bastun? Dan nieħdu u nsewwih. U hekk għamel. Ħadu d-dar, sewwih u beda jużah. Darba waħda bla ma jaf kif ġew moħħu l-kelmiet għamel li għandek tagħmel.
U malli qal dan il-kliem, il-bastun beda jferra fuqu xita ta' liri tad-deb.